Xahar qabel pajjiżna jieħu fidejh il-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa fl-14 ta' Mejju, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge ippreżenta l-prijoritajiet li se tmexxi fuqhom Malta f'dan il-perjodu. Dawn huma l-protezzjoni tat-tfal, is-seta taż-żgħażagħ, il-ġlieda kontra l-vjolenza u d-diskriminazzjoni, il-ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem kif ukoll l-appoġġ kontinwu tal-organizzazzjoni lejn l-Ukrajna. Pajjiżna se jkun qed jieħu fidejh il-Presidenza tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa għar-raba' darba mandat ta' 6 xhur, kif qed ifakkar is-60 anniversarju mis-sħubija f'dan il-forum internazzjonali. Id-Deputat Prim Ministru spjega kif dan qed isir fi żminijiet bla preċedent, bħalma kien seħħ bil-mandat ta' pajjiżna fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u l-Presidenza tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE. Qatt li ma nistgħux ninsew l-isfidi ġeopolitiċi li għaddejja minnhom mhux biss il-kontinent Ewropew u mad-dinja għandna prioritajiet għal din il-presidenza li ovvjament huma ftit jew pjaga ta' kull komunità. L-ewwel nett protezzjoni ta' tfal minn diversi forum ta' abbużi sesswali, abbużi u sfruttament li anke id-dinja diġitali qiegħda ġġib magħha. Rappreżentant permanenti ta' Malta għall kunsill tal-Ewropa l-Ambaxxatriċi Francesca Camilleri Vettiger spjegat li l-programm tal-Presidenza Maltija se jinkludi qatt ta' konferenzi ministerjali, kif ukoll konferenzi ta' livell għoli. Minn barra hekk pajjiżna se jospita laqgħat ta' diversi kumitati tekniċi tal-Kunsill tal-Ewropa, kif ukoll l-Assembleja Parlamentari u l-Kungress tal-Awtoritajiet Lokali u Reġjonali. Fil-konferenza tal-aħbarijiet l-istudenta tal-MKAS Shelley Board żvelat id-disinn rebbieħ tagħha għall-emblema ta' din il-Presidenza. Il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa għal din is-sena se tinkludi wkoll programm kulturali estensiv, b'mod partikolari fi Strasburgu, bl-involviment ta' talent lokali u internazzjonali. B'Xon Buħaġar li se jkun id-direttur artistiku tal-programm li ngħata t-tema wieħed waħda waħda.